L-4 filgħaxija jintlaħaq il-qofol tal-kampanja Start, kampanja tal-Forum Żgħażagħ Laburisti li tħeġġeġ l-attiviżmu taż-żgħażagħ fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Il-President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti Alex Saliba qal li din l-attività ser issir taħt it-tinda fuq il-Fossos tal-Florjana u l-għanu li tiġbed lejha mijiet ta' persuni. Konna l-Prim Ministru jitkellem fuq dawn l-ewwel sentej ta' gvern, speċjalment il-fokus ħajkun iż-żgħażagħ x'għamel dan il-gvern għaż-żgħażagħ Maltin u Għawċin. Ħajkonna wkoll spettaklu, ħajkonna magħna wkoll il-Clint Bajjada, l-Joe Tanti, Alfred Zammit, ħajkonna wkoll spettaklu wara l-attività. Ħajkonna diversi artisti Maltin li ħajkunu qegħdin jagħtu show wara tmiem l-attività prinċipali taħt it-tinda. Wara diskussjoni mal-Prim Ministru se jittella programm speċjali fejn Start se jkun qed jippromovi li 58 kandidat żagħżugħ żagħżugħa mal-pubbliku. Saliba fakkar kif għal darb'oħra tul din il-kampanja elettorali l-Partit Laburista ta' prominenza liż-żgħażagħ. Permezz ta' diversi attivitajiet, il-medja soċjali u żjarat fid-djar, iż-żgħażagħ qasmu l-viżjoni tagħhom għal-lokalitajiet rispettivi tagħhom mar-residenti. L-appell tagħna huwa li kulħadd mhux biż-żgħażagħ imma kulħadd għandu jattendi sabiex l-ewwel qed nagħtu l-appoġġ il dawn il-kandidati żgħażagħ li ħafna minnhom qegħdin jikkontestaw f'isem il-Partit Laburista l-ewwel darba. U kif ukoll nagħtu l-appoġġ u s-sosten tagħna għall-Prim Ministru li ser ikun magħna matul waħda minn dawn l-aħħar attivitajiet li nkunu qegħdin norganizzaw bħala partit. L-attività tibda fis-7:30 ta' filgħaxija.